Ix-xogħol fuq is-swar li jdawwar il-Fort Emanuel se jkun lesta din is-sena, dan bħala parti mill-proġett ta' restawr li tisir f'dan il-forti. Fost ix-xogħol ta' restawr li sar bħala parti minn dan il-proġett hemm il-kappella ddedikata lil Sant Antnin. Din il-kappella imbniet mill-Gran Mastru Manuel de Vilhena fejn soffriet diversi ħsarat matul iż-żmien fosthom il-bombi tat-tieni Gwerra Dinjija f'April tal-1942 u meta l-forti tħallit fi stat ta' abbandun għal żmien twil. Tkellimna ma' restawratur Kristjan Bianchi li spjega il-proċess ta' restawr. Bħala xogħol tiegħi minħabba l-maġġoranza ta' din il-binja huwa ġebel ġdid, kelli inħoss inkejjel nagħmel xi mollijiet għal din il-kappella u meta konna nagħmlu x-xogħol, meta jkun lest dan ix-xogħol, konna wkoll ninnumerawh. Raġuni hija biex il-bennej ikun jaf fejn titpoġġa bħala ġebla mod partikolari. Huwa spjega magħna kif nofs din il-kappella kienet imkissra u bekk dan il-ġebel li nstab tpoġġa u ingħaqad ma' ġebel ġdid. Dan il-ġebel ovvjament ix-xogħol tagħna bħala restawratur huwa li nagħmlu minn kollox biex nibżawha dak il-ġebel antik. Allura li għamilna konna minnih fil-pjazza, kont innumerajthom kull ġebla. Mbagħad jiena flimkien mal-periti konna bdejna nitkellmu biex naraw x'inhu il-post oriġinali tagħhom. U fil-fatt hekk għamilna minn kollox biex dawn jerġgħu mmorru fil-post tagħhom oriġinali. Il-perit responsabbli mill-proġett Ivan Piccinino għal magħna kif dan ir-restawr flimkien ma' oħrajn li tisir huwa parti mill-master plan li ppreżenta il-konsorzju Midi li ġew ippreżentati quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Pero dan mhuwiex l-unika restawr li qed isir fuq Manuel Island, għandek binijiet oħra li ġew irrestawrati u qed jiġu restawrati bħal pereżempju il-Kappella ta' San Giorgio aħjar kif nafu aħjar il-Kappella taċ-Ċimiterji, għandek ukoll restawr illi beda fuq il-binja tal-Lazzarett illi kienet tintuża għal kwarantina fi żminijiet antiki u għandek ukoll restawr fuq dik li għandula bħala il-Kettle Shed li kienet il-kwarantina tal-annimali. Hawnhekk ir-restawratur għal magħna kif ix-xogħol ta' restawr huwa wieħed ta' sodisfazzjon fejn spjega magħna kif hemm l-aspett ta' tim sabiex isalvaw il-patrimonju ta' pajjiżna. Fost xogħol li wettaq dan ir-restawratur hemm l-akwadott li reġa' nbena mill-ġdid fir-roundabout ta' Flerdeli u l-bib prinċipali tal-Forti Sant'Angelo. Xogħlijiet li ta' kuljum ngħaddu miħdejhom imma fihom hemm sinifikat storiku.